Qed nikkreaw skjavi ġodda tax-xogħol għal soċjetà illi l-konsum biss huwa dak li tagħti każ. Dik hija soċjetà bla ruħ. Dak mhuwiex pajjiż normali. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista meta kien intervistat fil-programm Newsdesk fuq Radio 101 u kien affaċċjat b'realtà ta' ħaddiem li jaħdem 70 siegħa f'ġimgħa biex idawwar 1,000 euro fix-xahar. Adrian Delia tkellem dwar kif il-Prim Ministru Joseph Muscat dawwar id-diska fuq il-preżenza ta' barranin jgħixu f'Malta minn evalwazzjoni ta' pushback għal ħtieġa tagħhom li jkunu fostna jaħdmu ċertu xogħol pagi inferjuri. Dan minflok tingħata d-dinjità lil ħaddiem Malti li jingħata ħlas xieraq ta' xogħlu. Gvern ma ħloqx il-ġid. Is-settur privati joħolqu l-ġid. Il-gvern joħloq qafas, struttura tal-liġijiet u s-settur privat joħloq il-ġid. L-obbligu tal-gvern, l-għaqal tal-gvernu, li dak il-ġid jara li jkun distribwit bl-iktar mod wiesa u ġust. U da, il-gvern tal-ħaddiema mhux qed jagħmlu, għax dan huwa l-gvern illi l-ftit qed titihom ħafna u l-ħafna ma titihom xejn. Adrian Delia qal li jrid li l-ħaddiem jgħix ħajja deċenti li jitħallas b'mod xieraq u li fl-istess ħin igawdi l-familja. Il-kwistjoni tad-dinjità tal-ħaddiema bina wkoll fil-qasam tal-edukazzjoni meta l-gvern qed jibqa' jonqos milli jikkonsulta lill-edukaturi. In-nota kif huwa allarmanti li 18% tal-għalliema biss jażlu li jkomplu jgħallmu jekk ikunu offruti opportunità ġdida ta' xogħol. Adrian Delia qal li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem mal-għalliema u l-unions fuq 7 proposti biex jindirizza dan u jagħti lura d-dinjità lis-settur edukattiv. Dwar l-abort il-kap tal-Oppożizzjoni akkuża lill gvern li qed jirrendi lill-umani bħala prodott li wieħed jista' jixtri, jikri jew saħansitra joqtol sa mill-konċepiment. Qed idaħħal il-liġi biex jemenda u qed ineħħi speċifikatament dik il-persuna. Qed jaqla persuna mill-liġi tagħna, il-persuna mhux mitwilda u qed jgħid lil din ma rridx nipproteġiha kontra l-vjolenza. Mela lill-iktar dajjef, lill-iktar fraġli, lill-iktar persuna li ma tistax tipproteġi lilha nnifisha, dal-gvern ta' Joseph Muscat ma jridx jipproteġiha. Jaqbadni l-biki. Fuq suġġett separat il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-gvern biex jitkellem b'kawtela fuq il-linja nazzjonali tal-ajru u anke fil-proġezzjonijiet tiegħu għaliha. Illi din il-linja tal-ajru mhux biss nissalvagwardjawha, mhux biss nissalvagwardjaw il-ħaddiema tagħha, imma jekk il-gvern vera qal illi filli kellu l-pjanijiet li jċekken issa jrid ikabbar il-linja tal-ajru tagħna, irridu naraw li dissir b'serjetà. Irridu naraw l-investiment li qed jagħmel qed isir b'serjetà. Irridu naraw illi jekk anke l-ħaddiema stess issa qed juru din il-preokkupazzjoni, irridu naraw kif intuhom is-serħan tal-moħħ, kif naraw li din il-linja tibda tagħmel l-avvanzi li għandha tagħmel. Adrian Delia tem jgħid li mir-respons li qed jieħu mingħand il-unions hemm ħafna xi jsir fl-Malta u l-poplu jeħtieġ it-tweġibiet.